Mill-ħuq ftehim bejn l-Allima tal-Knisja u l-Unjon Maltija tal-Allima MUT, dan il-ftehim se jkun qed jolqot lil madwar 3000 allim f'55 skola tal-Knisja madwar Malta u Għawdex. Bħala ftehim huwa wieħed illi tejjeb sinifikament il-qagħda finanzjarja u wkoll pakkett finanzjarju li l-edukaturi qegħdin igawdu minnu. U dan huwa grazzi għal ħidma li l-MUT għamlet mal-Gvern qabel mal-ftehim magħna x'tana jirrifletti dak li jkun sar fil-fatt mal-Gvern. Huwa konsolidament ta' dak li teġa kien inbeda qabel huma riformi li teġa kienu bdew u qed ikomplu jitħejjew fl-iskejjel minn aspetti kurikulari u mhux. Id-Direttur Ġenerali tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika Mifsud qal ukoll li hemm sfidi li qed jiffaċċjaw l-allima mhux l-inqas il-kumplessitajiet fis-soċjetà u li allura huma riflessi fl-iskejjel. Dr. Mifsud qal li l-allima u l-kapijiet tal-iskola jaħdmu sabiex jiffurmaw ċittadini sewja għall-lum u għall-futur. L-Arċisqof Charles Scicluna esprima sodisfazzjon u sens ta' ringrazzjament għal dan il-ftehim u qal li dan il-ftehim huwa rikonoxximent tal-ħidma li ssir mill-allima u siret kliem San George Preka meta qal li t-tagħlim huwa lajn ta' kull ġid. Qal ukoll li dan il-ftehim huwa rikonoxximent tar-realtajiet fil-ħidma tal-allima li awgura li jkollhom il-faraġġ u anke l-għarfien li b'ħidmithom qed jikkontribwixxu għall-futur tas-soċjetà. Kliem ta' sodisfazzjon ukoll mill-President tal-MUT Marco Bonnici li spjega x'bidliet se jġib miegħu dan il-ftehim. Jispjega kif dan il-ftehim huwa mibni fuq dak mal-allima fl-iskejjel tal-Gvern imma partikolaritajiet li jirrispettaw id-differenzi fl-iskejjel tal-Knisja. L-iskejjel tal-Knisja għandek employers separati għax kull skola hija employer u għandek is-segretarjat ukoll huwa employer. U hemmhekk irridu nħarsu lejn il-partikolarità ta' kull skola tal-Knisja u anke tas-segretarjat u għal daqstant hemm provisions f'dan il-ftehim biex iħares l-awtonomija tal-iskejjel, biex iħares it-tmexxija tal-iskejjel, biex naraw li jkollna l-aqwa kwalità wkoll ta' servizz u biex naraw li ovvjament l-edukaturi jkunu stmati wkoll fil-post tax-xogħol tagħhom. Qabel l-iffirmar ta' dan il-ftehim is-Sur Bonnici rimarka li dan huwa l-akbar ftehim li qatt sar bejn Union u l-Knisja.